Min nhar it-tlieta sal-ħamis fi Pjazza Teatru Rjal, il-kunċerti kelma nota nota se jġielu lill-udjenza timmaġina dinja kollha kemmi bajda u ħamra. Kieku d-dinja kienet Maltija u għat-tielet u l-aħħar kunċert għal dan is-sajf fejn għal darb'oħra l-udjenza se tesperjenza iż-żwieġ tal-kliem man-noti, tal-qadim mal-modern, tas-serju mal-komiku. Is-suċċess ta' dawn il-kunċerti s'issa qed iwassal biex iżidu fil-popolarità, tant li l-biljetti għat-tliet kunċerti spiċċaw ġimgħa qabel il-kunċert. Għalhekk minħabba d-domanda kbira għal dawn il-biljetti fl-aħħar lejla, jiġifieri l-ħamis 27 ta' Awwissu, se jintrama skrin quddiem il-bini tal-Parlament il-ġdid biex dawk kollha li ma laħqux biljett xorta jkunu jistgħu isegwu s-serata mużikali. Din hija l-ewwel darba li t-teatru se jestendi ruħu għall-pjazza u dwar dan kellimna lil Michael Spanjol, l-awtur tal-ispettaklu. Se niftħu Pjazza Teatru Rjal, se jinfetaħ il-pjazza kollha, se ssir pjazza sieħa mimlija nies li se nagħmlu se narmaw screen kbir barra fej il-Parlament il-ġdid li għandna u qed inħeġġu lin-nies jiġu hemmhekk u jaraw ix-show b'xejn jekk iridu jġibu banketti jew siġġiet jinfetħu jingħalqu f'idejhom u jistgħu jgawdu l-ispettaklu minn hemmhekk b'xejn. Iċ-ċermen ta' Valletta 18, Jason Mikallef, qal li l-fondazzjoni qed tappoġġja l-attività u saħaq li l-idea li jkun hemm attivitajiet kulturali għaddejjin ta' sikwiet fil-Belt Valletta tkompli timplementa l-programm kulturali għall-Belt Kapitali, f'dan il-każ partikolari permezz tal-kanzunetti Maltin. Fil-fatt l-avvenimenti fit-Teatru Rjali jkomplu eżatt wara kelma nota nota b'kunċert ta' mużika indie nhar il-ġimgħa u s-Sibt f'Bewildered Music Festival.